Nilqakom lura l-flusek, issa jmiss li natu ħarsa li l-andament ta' s-swiq ma' Gabriel Mansweto. Gabriel, insellimlek. sallim Gabriel, ċtaqt li natu ftit t-ħarsa li jġġara fis s internazzjonali matul din il ġima ma' forsi tkun kun idija ta' jiba najdu kol fuq is suq lokali, forsi ta' jidinna kif mar s-suq matul din il ġima S-suq mal-tin s-najdu kunet ġima pozittiva, diversi fil-valur, fostum kanna numru ta' kumpanniji li juma fost biex najtek li gbar kumpanniji fuq il-borza ta' Malta, allura għwadan fihom ikollu impatt gbar fuq il-performance tal l-indici lokali. Fost dal-kompannij rajna per eżempju l ta' International Hotel Investments li avvanzaw, l ta' Malta International Airport, kifu kol PG PLC diversi smuħrajn avvanzaw, per eżempju APS Bank u BMIT, tnejn li juma dawn iż-żewġ kumpanji r rizultati tagħhom għas-sena finanzjarja li għalqet fil-31 ta' Diċembru. Però mbagħad ukoll kellna numru żgħir ta' esma li jarqu f'territorju negattiv fosthom Bank of Valletta u mbagħad mbagħad numru ta' kumpaniji fis-settur tal-proprjetà. -tal u allura ma' kollu però kien eġġimgħa fis-suq tal-isma Nista' jgħidu relativament pożittiva bi gładan għall-indiċ ta' iktar minn wieħed fil-Mija. Jekk na tuħarsa ħafifa suq tal-bonds, mbagħad rajna s-suq tal-bonds tal-kumpaniji javvanza bi kważi 0.5 U s-suq tal-bonds tal-gvernijiet f f'territorju negattiv nistgħu ngħidu <coughs> in ma dak li rajna barra minn Malta <coughs> fejn rajna il, il prezzijiet tal-bonds tal-gvernijiet jaqaw fil-valur u il-tħul il-jilz ta' dawn l-istess bonds jaffanzaw. Bix narraw kol kienem xie rizultati fil fat il birraħ l aps ħabba rizultati finanzjarja s-sena 2022 li ta' l ta' s-sena. Il-bank ħabba zieda fil-profitti metam qabla ma' s-sena ta' qabel, ta' nafti dwar dawn rizultati? Ekku, il-bank fil-fatt ħabbar rizultati jew jew għu għadan liktar ma ta' nħarsu lejn l-operat tal-bank n-nifsu. Ta' japp li najdu li um, l-APS Bank ħabbar kem rizultati għal-bank kifu kol għal grupp Ma lejn il grupp me nħarsu u lejn il-sussidjarji li l-bank u investit vestit um, fjom. Parek naraw da' na natu lejn il-rizultati il tal-bank, meta ta' waħdu uh, wahdu um, l-APS Bank ħabbar. Profitt waratta xa ta' 19.2 miljun euro li dan ifisser zidata 27% ma' mqabbel ma' l-2021, pero ma' tumbat nik konsideraw u kol um, il-rizultati tal-associates ta tal-bank ta um, naraw li il-profitt waratta xa jonqos għal 5.8% tal-grup, tal-grup, ta' kud, jonqos għal 5.8 miljon euro. Dan u għatnaqista 9.3 miljoni, ta għabbel ma' l-2021, u primarjament dan il-profitability tonqos daqseg ma' ta k-konsideraw il-grup, jappurament għabba il-volatilita' li rajna fis ma' tull l-2022. Il-sfid inflazjonari kolla. Perfekt, ta' kud li għafetwa il-valur ta' tal-investimenti li għandu il-bank il il u bekk għallura rajna l impatt li s il-suq negativi fuq il-profitabilita tal-bank ma ik nikkonsidraw il-grupp il kollu. Jekk na ħar saw il-drivers tal-revenue ta għall-APS ta Bank, nisnajdu il-idħul mill-maċxijiet, mill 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 li l-bank jirċiv fuq il-self li jgħati li l-konsumatur li l-klienti tijaw kien l gbar revenue driver fejna u għek il-bank jidġenera tħul ta' 65 miljon euro u għallu dan fissar zjida ta' kwazi 18% ma tam qabbel ma l-2021 il-bank u koll li l il general Meeting li mis li mistenni li jihu li seħħ fil 16 ta' Mejju il-bank ukoll iħabbar dividend li l-investituri, l-azzjonisti se l-għażla li joħduh jew fi flus kif ukoll jew la li f f'shares ġodda f'APS Bank PLC. Biex naqilbu sa ftit fuq il-swiq internazzjonali tajdinna kif kien l-andament matul din il-ġimma Gabriel? Eħe kien il-ġimma pjuttost nisna volatili, iktar pressjoni fuq l-investituri, rajna t-istajt il-swiq għabelt ħannan kalda programm program Mod ġenerali jgħal u l għal mistennija l-ġimma f-territorju E, negattiv e, figuri ekonomici, l-interest rates, e, l-aspettativi e, dwar, dwar il-rati tal-imax fej sejrin. Ovvijament, l-kurħat t-tjantiċipa, għafna investitori għat t, t l-rati tal-imax mistennija e, jitilaw iktar biex jikomplu e, id-dajfu il-rati tal-inflazzjoni, tal e, pero il-presjoni baqat fuq l-investitori b-mod speciali fuq l-isma bħalissa id naraw fil-fat l-indiċi kolla mistennija jgħal u l-ġima f-territori negattiv, Bli, Bl-indiċi fl-Europa, pero, mistennija li minn kaj li ħajal u f-territori e ikollom, biex najdu għek performance aħjar <im> minn dik fl-Istat Uniti. Minn kaj din l-ġima negattiva, ta' jgħab li najdu li mill bidu ta' sena sallu, il-parti kbira tal-indiċi mistennija jibqaw xorta f-territori tajab li nżommu f-maħna u koll li is fil-żona euro u fil-reġun europew mil-bjuz għastana sallu sejrin aħjar mil-lindiċi fl istati uniti. Primarjament dan dan kif l-isma jew parti kbira mill isma fl istati uniti normalment u miktar sensittivi għal-bidliet fil-rat tal-imax u zidiet jew li velli inflazzjoni li potenzjalment ħallu impatt iktar u kas negativ, fu il-valuri tal-issmu. Għetissemmi l-Istat Uniti fil fatma u din il-ġema il-ċermen tal-Rezerva Federali Jerome Powell indika li stajkun rati tal-interessi jistowir ġo jizdidu did darba b-0.5%. Xint għal ezat minn Powell? l-ekonomisti fil-Istati Uniti għattijatu importanza kbira ma la għedin jaraw l-inflazzjoni njizla. imma għedin jattu importanza kbira lejn il irrati tal-qat fil-Istati Uniti kifu koll il-wage growth. Meta għedt jaraw li il-wage growth għedda tkun għedda tizdiet jaw għedda tibqa fil-velli daċxin elevati dani fissar li minkeja li l-interest rates tilajn. U mbandan dik il-Bank ċentrali għet prova l-inflazzjoni jekk il konsumatur jekk il-poplu għandu ktar flus fjidħax xjon fuq, potenzjalment xjon fuq ektar u l-inflazzjoni għet għallin U minnk li bdejna s-sena bl-aspettattiv li nafu fej sejrin ir-rati ta' li fl-Istat-Uniti għenna n-istawnajdu ektar direzzjoni ċara. Um, u konnet nistannaw li il tal-imax ikonu ktar stabli, għara il-ċertu figuri il figurar, jannar, um, il -bank fejgħal, um, li ħarġu fi frar għaxxar ta' jannar, il-Bank ċentrali fil istati Uniti bidarfti tit-tonti għaw fejqal li potenzjalment il-żida fil-rati tal-imax f-marzu, muxħat kun 0.5% kif kienet jew kif is-suq kienu jinteċipaw imma l-istess il-Federal Reserve kienet jinteċipaw t tibta imma bidel da li li potenzjalment jista' jkun iktar. Tajjeb li ngħidu wkoll lum ħarġu figuri ekonomiċi pjuttost importanti li waħda minnhom il-wage growth u anka wkoll l-unemployment il qat fl-Istati Uniti u il fat li lum qed naraw li il-qat zdiet daċxin u l-wage growth naqasftit, ftit emmek jistajkun li il-Bank Centrali jew il-Federal Reserve fl stati Uniti għal-ġenet li ġejjin forsi l ħsieb ikun differenti bazi ta' jekk l-aspettativi kunu l-inflazzjoni għat tkompli jizla imma il-pressjoni fuq l-inflazzjoni komplet, komplet għan. Għasġi firri, eventualment rridun nara u nafu li l-investituri għedin bajnijom fuq daw il-figuri ekonomiċi kontinuament, jiswi għedin jieċaqalqu bl-istess mod u għallura, ovvijament, u jieħed irritizom um, f-moħu uh, dawn l ahbarijiet mm -hmm li ħajja ħarġu fil-ġenet li ġej. Ġifiri l-fat li għaxa kienu għet jgħidu li s-suq ta' xol kien suq saħtu missa ħarġad il-figura li l-għat zdit. Għara dik tista tkun pozittiva, ġifiri għas. Eżat, mela, jgħab, mela, l-għat zdit, ovvijament, fisser li, jew potenzialment, fisser li il-mizuri li għatiju il bank ċentrali, potenzialment edha tkompli tħalli l-infat fuq l-inflazzjoni, iktar ma jolew irrata tal-imax, iktar ħaj kun diffiċ li biex ċertu kumpanji ikomplu jinvestu, l spiejas jizdiedu, ikomplu probabilment inaqsu l-impiegi jak id-domanda għal-servizju l-prodotti taħħom tonqos u potenzialment tista tkun pozittiva mill-lenti ta' inflazzjoni għalix eventualment kif in-nies ikomplu ikomplu jonf ujnqas, inqas il-level ta' inflazzjoni ikompli jonqos. Għas wieq tista' tkun pożittiva għax kif tkellimna anka f'ġimgħat preċedenti, livell għalli ta' inflazzjoni mhijiex as qaswieq. Normalment, la il-bonds ma jihdu pjaċir b ta' inflazzjoni u tantiħor l-isma. Allura, jekk il-figuri ekonomiċi jekunu indikaw jindikaw lejn forsi zida fil-qat u tnaqis fl imfi potenzialment ija aħbar pozittiva għall lismu Jizu narraw iktar il-qoddiċ, iktar figuri. Probabilment, ma tull dinissa naħan kun għaddej minn fazi għall-ohra iktar malajrijas. Grazie ħafna Gabriel ta' dik l-update fuq is aħna l-umħa nifqu għaw. Bekwa san lafiz min horta flusek, -in program ta' Flusek kiena bħal dejjem nir-ingrazzja lil-producers tal-programm, program lil-crew tekniku ta' net television, nir-ingrazzja għafna lil-sponsors tiegħi u lilkom kom tal-li segwejtuna. Jina kumma ma' kom il-ġimad diħla saħħaw grazzi.